Il-Parlament Malti għadda b'mod unanimu r-riforma proposta fis-suq tal-kera mill-Istadju Tat-Tieni Qari. Ir-riforma issa se tiġi skrutinizzata fl-istadju ta' kumitat waqt ix-xhur tas-sajf. Is-Segretarju Parlamentari Roderick Galdes wera sodisfazzjon għal mod kif imxew id-diskussjonijiet dwar dan il-qasam li għal snin twal tħalla għal rieħu mingħajr ebda regolarizzazzjoni. Irridu nifhmu wkoll il-liġi tal-kera hija parti mill-kullana ta' miżuri li qed jieħu l-Gvern biex ikollu viżjoni u strateġija fit-tul fil-qasam tal-housing. Is-Segretarju Parlamentari qal ukoll li l-andament tal-vot fil-Parlament l-4 filgħaxija jindika kunsens wiesa li r-riforma se tagħmel is-suq aktar ġust, sikur, effiċjenti u stabbli. Nafu wkoll li l-liġi tal-kera ser tkun qed tirriforma mhux biss transazzjonijiet li jsiru bejn is-sidin u anke l-kerrejja l-inkwilini dak li għandu x'jaqsam mal-kirijiet privati imma wkoll qed tagħti ċans biex ikun hemm rebates ta' taxxa għal mill-estijiet fa' wkoll il-proprjetà tiegħu fis-suq. Ir-riforma fil-liġi tal-kera issa se tgħaddi għal stadju ta' kumitat tul ix-xhur tas-sajf qabel ma terġa' titlal għall-Parlament għat-tielet u l-aħħar qari. Il-liġi tal-kera mistennija tidħol fis-seħħ fil-bidu tas-sena d-dieħla u fost l-oħrajn qed tipproponi kuntratt minimu għal sena bejn il-kerrejja u l-inkwilin waqt li l-kuntratti kollha jridu jiġu rreġistrati mal-awtorità tad-djar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.